L-MUMM prinċipalment resqet 3 proposti. Sodisfatti li ntlaqgħu 2 minnhom, waħda hija tal-living carers, fejn din il-proposta kif kollha qed nipprevedu aħna se jitnaqsu l-anzjani mill-waiting list u eventwalment l-overcrowding fl-Isptar Mater Dei, kif ukoll proposta l-oħra biex jitħaffef il-proċess biex isir il-car park ġdid fl-Isptar Mater Dei fejn daħlet taħt l-iskema ta' public-private partnerships. Notajna wkoll ħajkun hemm estensjoni fil-kura primarja, però jekk mhux se jinvolvu n-nurses u l-midwives f'din l-estensjoni ma tkunx suċċess daqskemm wieħed mixtieq. Punt negattiv kien iż-żieda għall kontribuzzjoni valida tal-bolla għal dawk li twildu wara l-1968 fejn din se tolqot b'mod ħażin ovvjament lill-membri tagħna. All in all huwa budget pożittiv, ovvjament bħal kull ħaġa oħra xtaqna li jkun hemm affarijiet oħrajn, però nistgħu ngħidu li ntlaqgħu 2 minn 3 proposti li hemm sodisfatta b'dan il-budget.